Waħda mix-xewqat tiegħi hija din illi ikun hemm reġjun tajjeb ġo Malta jew ġo Għawdex fejn inti għandek almenu ċirku ta' madwar 12 kilometru kwadrat, tajjeb, u f'dak ċirku, anke b'inizjattiva mill-gvern, f'dak ċirku, għax aħna nafu tajjeb li n-naħla ma ttirx iktar minn 5 kilometri, tajjeb, allura għandek 5 kilometri fuq naħa u 5 kilometri fuq naħa l-oħra. Testendi ftit iktar, allura jkollok ċirku ta' madwar 12 kilometru kwadrat. U f'dak iċ-ċirku isir effert minn kulħadd illi isma' f'dak ċirku ħanżommu biss in-naħla Maltija. Tajjeb, in-naħla Maltija. Nitkellmu mal-beekeepers temmek jekk hemm bżonn intuhom il-fondi, intuhom il-flus, inbidlu n-naħal u hemmhekk ikun hemm ċirku ta' 12 kilometru kwadrat illi jkun hemm biss in-naħla Maltija.